Il-fuq minn 200 platt mimlijin arti għaż-żmien ir-randan. Disa volontiera ħadmu għal ġimgħat sħaħ biex fl-aħħar mill-aħħar tellaw wirja ta' platti kuluriti, platti mimlijin baġin u rossi kulurit li permezz tagħhom joħroġ it-talent. Kollox hemm 14 platt differenti li fost l-oħrajn jirrappreżentaw lill-Apostli u li minn sena l-oħra dejjem jinbidlu b'disinji ġodda. Din il-wirja tmur lura għall-1784 propju 235 sena u l-iskop tagħha hi waħda soċjali. Meta kienet bdiet din it-tradizzjoni wara ċ-ċeremonja tal-ħasil tar-riġlejn, l-irġiel li kienu qed jirrappreżentaw lill-Apostli kienu jieħdu l-platti tal-aġim magħhom id-dar. Għal din is-sena din il-wirja tellet flimkien ma' Caritas Malta fil-waqt li l-ikel kollu li ntuża f'din il-wirja se jkunu qed jingħataw b'donazzjoni lil din l-għaqda. Għal din il-wirja attenda l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Derija fejn fil-waqt li ammira t-talent tal-volontiera u ntalab biex jiffirma fil-ktieb tal-viżitaturi. Il-wirja qed tittella fl-oratorju li għandu l-fuq minn 300 sena u jinsab propju fil-Knisja tad-Dumnikani fil-Belt Valletta.